Dokument ippubblikat mill-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà dwar is-saħħa mentali f'pajjiżna jisħaq fuq il-ħtieġa li s-saħħa mentali tibda tiġi indirizzata bis-serjetà kemm jista' jkun malajr. Fl-aħħar rapporti tagħha l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qalet li sal-2030 id-Dipressjoni se tkun l-ikbar problema fil-qasam tas-saħħa. Din iddikjarat ukoll li bħalissa diġà hawn persuna minn kull 4 li tbati minn xi tip ta' marda mentali. Il-President ta' Malta qalet li l-mart mentali huwa pjaga li rridu nindirizzawha mingħajr ebda dewmien, kif madwar 450 miljun persuna minn madwar id-dinja b'xi mod jew ieħor hija milquta mill-mart mentali. Kollaborazzjoni mal-Uffiċċju għas-Saħħa Mentali l-Fondazzjoni nediet dokument bl-isem Is-Saħħa Mentali f'Malta, li fost oħrajn jgħid li jeħtieġ aktar għarfien dwar kwistjoni ta' saħħa mentali fost il-komunitajiet tal-immigranti, l-aktar dwar fejn jistgħu jirrikorru għall-għajnuna. Id-dokument jitkellem ukoll dwar il-problemi eżistenti waqt li jfoka l-aktar fuq il-kura primarja u x'tip ta' politika għandha tinħoloq f'dan ir-rigward. Id-dokument jissuġġerixxi wkoll aktar ċentri ta' matul il-jum fil-komunità, trasport għal pazjenti lejn u mill-isptar Monte Carmeli u sala ta' tranzizzjoni f'dan l-isptar għal żgħażagħ li għal 18-il sena fost l-oħrajn. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali John Kakija qal li kemm ilu fil-kariga ra bidla pożittiva fejn tidħol is-saħħa mentali, madankollu jistqar li għad fadal ħafna xi jsir. U għatem jgħid li bħalissa tisir xogħol biex il-pedament tal-kura primarja jkun fil-komunità stess biex il-pazjenti affettwati ma jħossuhomx maqtuwajn mid-dinja.